Valerio Mignuzzi ta' 36 sena minn Ruma ġie multat 1300 euro wara rnexxielu jivvjaġġa bl-ajru lejn Malta permezz ta' residenza Maltija. Minkejja li kien ġie infurmat li mhux permess li jivvjaġġa mingħajr dokument validu tal-ivvjaġġar. Mignuzzi li qabel kien jaħdem Malta kien f'pajjiżna fit-tmiem il-ġimgħa u vjaġġa billi ppreżenta il-permess tar-residenza Malti tiegħu lill-awtoritajiet Taljani fl-ajruport. Fil-qorti ntqal li d-dokument kien wieħed validu u legali u l-awtoritajiet Taljani ma waqfuhx fi triqtu lejn Malta. Meta mbagħad kien sejjer lura l-Italja bl-ajru, rappreżentanta fl-ajruport ta' Malta qaltu li d-dokument tar-residenza waħdu ma kienx validu biex jivvjaġġa bih. Madankollu rnexxielu saħansitra jidħol man-nies u jasal sa fuq l-ajruplan. Hemmhekk membri tal-ekwipaġġ talbuh jinżel minn fuq l-ajruplan u ttieħed mill-pulizija u wieġeb li hu ħati u nata multa li jrid iħallasha qabel jitlaq minn Malta. Raġel li qatta xi jiem arrestat wara li t-tfal ta' martu għamlu allegazzjonijiet serji li żewġ ommhom kien messhom b'mod mhux xieraq. Nata l-libertà provviżorja wara li ż-żewġ tibniet xedu fil-qorti li kienu gidbu. Ir-raġel ta' 40 sena li hu Sirjan u t-tieni raġel tal-om tal-allegat vittmi ġie interrogat u mressaq il-qorti wara li nżamm arrestat wara li l-pulizija ġew infurmati li l-każ ma setax jistenna. L-Aġenzija Appoġġ saret taf bil-każ wara li waħda mill-bniet li għandha 15-il sena fetħet qalba ma' ħabiba l-iskola dwar kif ir-raġel ta' omma kien imissa b'mod indiċenti. Meta kellmuha uffiċjali tal-iskwadra tal-Pulizija kontra l-vizzi, iż-żagħżugħa qalet li r-raġel kemm il-darba messa b'mod intimu. Intant oħta żgħira aktar tard qalet li anke hi għaddiet minn esperjenza simili. Ir-raġel inżamm arrestat sakemm xedu ż-żewġ tibniet. Meta xedu, it-tifla l-kbira ammettiet li dak kollu li allegaw kien pjan biex jeħilsu mir-raġel ta' ommhom għax kien ikollhom wisq argumenti miegħu. Qalu li fost l-argumenti li kien ikollhom kienu jitlewmu dwar l-internet u semmew kif ġieli qatalhom l-internet biex ma jkunux jistgħu jużawh. Kien għalhekk li ppjanaw li jikdbu lil sħabhom biex l-aħbar b'xi mod tasal għand min kellha tasal. It-tifla l-kbira qalet li ma ħasbitx li l-każ kien se jikber daqshekk, tant li jispiċċaw il-qorti u kien għalhekk li ddeċidiet li issa tgħid il-verità. Saad Muhammad ta' 29 sena li joqgħod il-Marsa intbagħat minn xhur ħabs wara li ngħata multa ta' 4,000 euro wara nstab ħati li għeddet uffiċjali tal-Pulizija fl-xkun tal-ħġieġ fl-Assa tal-Qawra u ammetta waqt li kien qed jiġi interrogat meta mar kontra il-parir tal-avukat tiegħu biex iwieġeb li mhux ħati.